Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar kif il-Gvern qed jaħdem għal ftehim mal-Bank Ewropew għall-Investiment bilan li l-banek ikunu inċentivati jgħinu aktar lin-negozji żgħar u medji. Il-Prim Ministru qal dan waqt żjara il-kumpanija Apple Core Foods fin-Naxxar. Hemm iltaqgħu iddiskuta mal-ħaddiema u intraprendituri u spjega l-għan tal-Gvern li jkun hemm aktar inċentivi li jagħtu nifs lin-negozji. Fost oħrajn issemmit l-iskema Jeremy li ġiet imsaħħa mill-ġdid minn Awwissu tas-sena li għaddiet. Il-11 miljun allokat minn dan il-Gvern ittieħdu kollha mis-settur privat. Il-Prim Ministru stqar li l-mod li bih ittieħdu l-fondi għal programm Jeremy huwa indikazzjoni li l-Gvern jeħtieġ ikompli jaħdem f'dan il-qasam. Wkoll f'din il-linja li aħna għadna għaddejjin bid-diskussjonijiet dwar kif nisviluppaw bank ta' żvilupp, Development Bank, li kienet proposta li kienet fil-manifest elettorali kemm tagħna bħala Gvern kif ukoll tal-Oppożizzjoni, Development Bank li mbagħad minnu nnifsu jkun jista' jaħdem ma' istituzzjonijiet bħal EIB, bħal European Investment Bank, u jipprovdi mhux hu faċilitajiet dirett lin-negozji, imma jipprovdi faċilitajiet lill-banek sabiex dawn jipprovdu faċilitajiet lin-negozji. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li l-Kummissjoni Ewropea qed tikkonkludi fuq inizjattiva oħra negozji żgħar u medji. Fakkar kif Malta kienet waħda mill-ewwel 3 pajjiżi li kommetta ruħu biex bejn l-2014 u l-2020 jinvesti 15 miljun euro minn fondi strutturali f'negozji żgħar u medji. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera innota li kien hemm numru ta' apprentisti mal-kumpanija Apple Core Foods u ħeġġeġ lil privat biex jimpjega studenti b'salarji sussidjati permezz ta' skema li għadu kemm ħabbar il-Gvern. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat wieġeb ukoll numru ta' mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Fost oħrajn iddikjara li l-Gvern għandu l-ħsieb li jippubblika l-kuntratt tal-Power Station mal-Electrogas għall-iskrutinju pubbliku. Dan f'ġieħi trasparenza u wara li jkun analizzat x'tarif kummerċjali sensittiv jista' jkun fih.